Kellhom jgħaddu ġimgħa u nofs sabiex il-Kummissarju Angelo Gafa jikser is-silenzju dwar l-iskandlu Pilatus u l-allegazzjonijiet ta' cover-up li kien maħdum bit-silla bejn l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Pulizija. Bil-Kummissarju jgħid illi għadu jrid jispjega għaliex ma mexxiex kontra l-eks uffiċjal ta' dan il-bank Antoniella Gawci. L-akkuża ħarġet mill-ktieb li ġie ppubblikat aktar kmieni dan ix-xahar min notar Robert Aquilina u sa issa l-Kummissarju Gafa kien għadu ma lissinx kelma waħda rigward il-fatt li l-Pulizija ma mexxewx u kien biss wara l-pressjoni tal-medja li bat ċaħda permezz ta' email fejn qalilna li kwalunkwe deċiżjoni meħuda mill-membri tal-korp ġiet spjegata fil-fora rispettivi, inkluż fi proċeduri ġudizzjarji li għaddejn bħalissa. Fil-fatt dawn il-proċeduri qed isiru fil-qorti wara bibien magħluqa u allura qatt mhu se nkunu nafu raġunijiet li tal-Kummissarju wara id-deċiżjoni tan-nolle prosekwi. Antoniella Gawci kienet risk manager tal-Bank Pilatus u kienet il-mara li nqabdet ma' Ali Sadr fil-famuż filmat tal-2017 meta huma deru jaħarbu mill-Bank Pilatus fis-satra tal-lejl. Dak iż-żmien il-bank kien qed jaffaċċja akkużi serji ta' ħasil ta' flus u l-uniku uffiċjal li tresqet il-qorti sa issa hija Claudine Santfornier. Fil-ktib tiegħu in-notar Aquilina jgħid illi kemm missier Antoniella Gawci u kemm huwa kienu klijenti u canvassers ta' Robert Abela. Bl-awtur jindika illi dan possibilment kien fatturi li wassal lill-Avukat Ġenerali biex toħroġ ordni imsejħa nolle prosekwi sabiex il-Pulizija ma jmexxux bl-akkużi kontrija b'rabta mill-iskandlu tal-Bank Pilatus, bank illi tant kien involut fi ster gravi li spiċċa ingħalaq u kellu l-liċenzja tiegħu irtirata. L-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg għadha sissa ma lisnet ebda kelma dwar dan l-allegat cover-up fil-waqt li l-Prim Ministru minħa tiegħu ammetta li hu kien avukat tal-familja Gawci.